Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Tiegħek ejjew nilqgħu bil-ferħ din l-istedina tal-mulej li għalina ħejja din l-ikla. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-mulej. L-Ewkaristija ta' nhar ta' Ħadd ma nistax nibqa' nara bħal tifel żgħir għax ta' bil-fors, għax tal-obbligu. Imma hija l-istedina ta' Alla. L-Ewkaristija hija don li Alla qed jagħmel lili. Liema bniedem jista' jirrifjuta id-don ta' Alla. Għalhekk l-Ewkaristija issir imbagħad preċett, obbligu, għax ma nistax nirrifjuta lil Alla. Għalhekk ejjew nilqgħu b'umiltà dan ir-rigal tiegħu u fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti turi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li tbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqar li huwa nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: il-mulej jifraħ bik u jagħmel il-ġid miegħek jekk inti tisma' il-kelma tal-mulej Alla tiegħek u tħares l-ordnijiet tiegħu u l-liġijiet miktuba fil-ktieb ta' din il-liġi. Jekk terġa' lejn il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha. Din il-liġi li qiegħed nagħtik illum mhijiex tqila għalik u anqas il-bogħod minnek. Mhijiex fis-sema biex inti tgħid min se jitla'lna s-sema iġibilna u isemma' ħielna u nagħmluha. U anqas ma hi lil hemm il-baħar biex inti tgħid min se jmur lil hemm l-ibħra u iġibilna u isemma' ħielna u nagħmluha. Imma din il-ħaġa hi qribek sewwa f'fommok u f'moħħok biex inti tagħmilha, il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, il-preċetti tal-mulej dritti u iferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja, ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx ngħidu il-preċetti tal-mulej dritti u iferħu l-qalb. Il-preċetti tal-mulej dritti u iferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u idawwal l-għajnejn. Ngħidu il-preċetti tal-mulej dritti u iferħu l-qalb. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l-gejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Ngħidu il-preċetti tal-mulej dritti u iferħu l-qalb. Eżes mid-deb u mid-deb l-aktar fin, oħla mill-lasel
u mill-qtar tax-xhieda ngħidu il-preċetti tal-mulej dritti u ferħu l-qalb. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Kolossin, ħuti. Kristu hu ġbija ta' Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha. Għax fih kien maħluq kollox fis-sema u fl-art, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat, kollox bih u għalih kien maħluq u li ju qabel kollox u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li ju l-Knisja u li ju l-bidu il-kbir li qam mill-imwiet sabiex ikunu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tagħmar fih il-milja kollha. Bih Alla oġbu jerġa' iħabbeb kollox miegħu. Bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib u ġib islim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Vanġelu. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih: Mgħallem, x'għandi nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: fil-liġi x'hemm miktub? Inti x'taqra fija? U dak wieġeb: int għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu u lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu: sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu: u l-proxmu tiegħi minnu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu: wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqa' f'idejn il-ħallelin. Dawn neżżawh biċruh biswat u telqu. ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita, meta wasal hemm raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Sammaritan, wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq lejh, dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabatomlu. U imbagħad tellgħu fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħaħ siebu. Il-għada ħareġ biċtejn flus, tahom lil tal-lukanda u qallu: ħu ħsiebu, jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, inroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta, int min jidhirlek li ġab ruħu ta' proxmu ma dak li waqa' f'idejn il-ħallelin? Min ħenna għalih? Wieġbu dak. Qallu Ġesu: mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum mhux 10 minuti rridu biex infissruh imma ġranet sħaħ. Nixtieq naqbad ftit punti osra li huma sinifikanti. L-ewwel ħaġa, l-intenzjoni ta' din il-mistoqsija ta' dan l-għaref tal-Iskrittura għamilha lil Ġesu jgħidilna biex iġarbu, biex iwaqqu għaċċajt.
biex jurjeh li ju jaf l-iskrittura aktar minnu. Kif jintemm il-Vanġelu? Ġesu lil dan jgħidlu mur u għamel hekk int ukoll. Tinsewx li din mhijiex storja vera, din hija parabola. Ġifieri storja ivvintata minn Ġesu, mibnija fuq il-ħajja ta' dak iż-żmien biex jieħu tagħlima minnu. Mela jiena u int ukoll irrid naqra l-istorja ta' żminijietna. Dak li qegħdin għaddejjin bih illum biex jiena wkoll nieħu tagħlima għal ħajti. Għaliex Ġesu isemmi s-Sammaritan? Tinsewx li qed jagħmillu l-mistoqsija għaref tal-liġi, studjuż. Is-Sammaritani u l-Lut kienu miġġildin ma' xulxejn. Min kien jilqa' Sammaritan, jaċċetta Sammaritan, jiġi esklus għax qed tilqa' lill-għadu tiegħek. Is-Sammaritan idewwi u jieħu ħsieb bniedem ludi. Waqt li saċerdot u levita, persuni floli tas-soċjetà ludija u floli tar-reliġjon ludija, jgħaddu minn mal-ġenb qishom ma raw xejn u jibqgħu sejrin. L-orjef tal-Knisja ħaniġu issa għalina. Minu dan is-Sammaritan li jarak u jitħassrek? Minu dan is-Sammaritan li jieqaf mill-mixja tiegħu, jinżel minn fuq il-żiemel, idewwi l-ġrieħi, ipoġġejk fuq iż-żiemel tiegħu u jħallaslek mhux dak li jagħmillek imma anke għall-futur. Jekk tonfoq xi ħaġa oħra, inroddilek la nerġa' ngħaddi. Jaħsiblek għall-futur. Huwa ħattajr din jgħidu ilna l-Padri tal-Knisja Ġesu Kristu. Il-mulej Ġesu meta jara lili fil-fraġilità tiegħi, fid-dnub tiegħi, fil-mart tiegħi, fil-miżerja tiegħi, x'għamel? Niżel mill-għoli tas-sema, sar bniedem bħalna biex idewwi il-ġrieħi tagħna. U meta jerġa' jiġi, iroddilna dak kollu li huwa meħtieġ biex jiena u int ma mmutx għalhom it-triq imma ngħix miegħu għal dejjem. U għalhekk jiena u int insir bniedem li kapaċi nagħmel karità jekk jien esperimentajt xi tfisser il-karità fuqi. Qabel jiena u int ma nkunu ċerti u konxi ta' kemm Alla jdewwi l-ġrieħi tiegħi, ta' kemm Alla jħobbni, ta' kemm Alla jrid li jiena ngħix u ma jridx il-mewt tiegħi, jiena ma nasal qatt biex inħobb bħalma għamelu. Għalhekk lil dan fl-aħħar tal-Vanġelu jgħidlu mur u għamel hekk int ukoll. Nar l-erba' jien kont qiegħed Ruma u mort attendejt għal funeral li għalija saċerdot qaddejs. Kappillan li miegħu ħdimt kelli x-xorti għax għalija kienet xorti kbira. Ħdimt miegħu għal 10 snin. U għallimni ħafna. U għalhekk mort
għax nibqa' grat lejh għal dak kollu li tani. U meta kienet l-ewwel sena tiegħi, ġifieri dan seħħ 35 sena ilu, fil-parroċċa bdew jiddiskutu fil-kumitati u laqat kontra laqat għax il-parroċċa kienet qiegħda tiċċelebra l-40 sena mit-twaqqif tagħha. U min irid jagħmel festa mod, u min irid jagħmel monument mod, u min irid jagħmel irħama b'mod, u elf idea. U l-kappillan ġietu din l-idea stupenda. U qallhom ħaniċċelebraw 40 sena ta' parroċċa. Xi tfisser parroċċa? Mhux li nkunu familja, mhux li nħobbu l-xulxin, mhux li nilqgħu l-xulxin. Mela ejjew nagħmlu ikla għal 40 fqir li hawn fostna. U l-ewwel sena din l-ikra tal-foqra kienet għal 40 ruħ. Però din ma kienx darba ta' sena, imma kienet bdiet issir biż-żgħażagħ bin-nies tal-parroċċa. Kienu jiġu imorru l-ħanut u jixtru dak li kien hemm meħtieġ biex nitemgħu l-foqra. U kienet issir kull nhar ta' tnejn u kull nhar ta' ħamis. Dan ġo Ruma. U l-foqra kien u dan min 40 ruħ tafu kemm spiċċat għada ssir sal-lum. Nhar ta' tnejn għaliex il-parroċċa tagħna biss kienet tagħti dan l-ikel f'dawk iż-żminijiet, imbagħad parroċċi oħrajn ħadu anke l-eżempju u bdew jagħmlu dawn l-affarijiet. Konna nitemgħu noħorġu 1500 platt. Kienu jiġu n-nisa tad-dar, jinqasmu f'diversi gruppi u kienu jibdew mit-3:30 ta' wara nofsinhar, uħud minnhom kienu jiġu mill-10 ta' filgħodu, isajru u lestu l-ikel. U konna ndumu sad-9 ta' bil-lejl. U mit-3:30 sad-9 ta' bil-lejl kienu joħorġu nhar ta' tnejn madwar 1500 platt. Nhar ta' ħamis madwar 800, għax kien hemm parroċċa oħra fil-qrib li bdiet tagħmel l-istess. U l-kwartier intela ħafna, il-parroċċa kienet ukoll qrib l-istazzjon Termini, allura l-post fejn kien hemm ħafna iżjed foqra. U kien hemm żmien fejn uħud min-nies dan il-ġest beda jdejjaqhom. U ġewwa qalulu il-kwartier qed twaqqgħu, qed tbaxxilu d-dinjità, qed iġġib dan il-ħafna foqra, qed iġġib dawn il-ħafna nies maħmuġin, dan jistgħu jġibu l-mart. U dan niftakar għalilhom għaliex xi ħaġa oħra li kien jagħmel ma tantx kien jaċċetta flus. Imma lil parroċċani kien jgħidilhom ara, kont nieħu daħseb jien, kont nikteb lista ta' x'għandna bżonn. Għandna bżonn pereżempju l-għaġin, għandna bżonn il-polpa tat-tadam biex nagħmlu it-salsa l-għaġin. Ġeneralment it-Taljani tajthom platt pasta tajthom kollox. U dawn għamet isa naqra ta' rivoluzzjoni, bdew jgħidu kontra l-kappillan, kontra l-parroċċa, kien hemm min kiteb anke saħansitra fuq il-ħajt. U dan darba minnhom irrispondihom u qallhom ħaġa waħda biss. Qallhom il-mejda u l-foqra mhux jien qed nitmagħhom. Qegħdin titemgħuhom intom. Mhux intom qegħdin tikkuperaw, mhux intom qegħdin iġibu l-għaġin, mhux ħafna minn uliedkom miż-żgħażagħ tagħkom qegħdin jiġu jlestu l-imwejjed għal dawn il-foqra. Għalilhom jekk intom tħossu li dan għandu jieqaf, inwaqfuh. Allhom però ħaġa waħda nitlobkom u kunu ċerti minna.
Għallhom jekk intom aħna bħala Ansara inwaqfu l-għajnuna tagħna lil foqra, għallhom jiena wkoll naħsibha jekk inwaqqafx milli ma nibqax inqaddes il-quddiesa. Għallhom għaliex? Għax fil-quddiesa jien jew int, meta jien immur quddiem il-mulej bil-preżunzjoni kollha tiegħi u ngħidlu missierna li inti fis-smewwiet, ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Min jien bil-preżunzjoni tiegħi immur quddiem il-mulej u nirċievi dan huwa l-ġisem ta' Kristu u jiekol il-ħobż tal-ħajja. Mela l-ewwel li qed inkunu nirċievu karità mingħand Alla huwa jiena u int f'kull quddiesa. Alla kontinwament qed jagħmel karità miegħi, Alla kontinwament qed jisma' t-talb tiegħi, Alla kontinwament qed jaħfar id-dnub tiegħi. Kif jien imbagħad il-dan Alla m'iniex kapaċi narah fil-fqir? Meta kienu stess li qalilna danu ġismi li jingħata għalikom, kienu stess li qalilna dak li għamiltu mal-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi, kienu stess li qalilna kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont barrani u lqajtuni. Kienu stess kif smajna llum f'dan il-Vanġelu li qed jgħid lili u lilek, mur u għamel hekk int ukoll, mur u kun int ukoll Sammaritan tal-oħrajn. Noqogħdu attenti jeżies, għax din hi l-ġrajja ta' żminijietna. Kemm nisimgħu diskors fil-vojt fuq il-barranin, fuq min qed jaħrab il-gwerer, min qed jagħmilhom il-gwerer? Mhux aħna, mhux is-Sinjur, mhux min għandu l-poter. Il-mulej ma jridx dan, il-mulej jrid li aħna l-koll ngħixu, għalhekk huwa lest li jdewwi l-ġrieħi tagħna. Ejjew nitolbu l-mulej jeżies li dan il-Vanġelu, din is-sentenza li bija jala il-mulej, tkun is-sentenza li bija tintemm kull quddiesa. F'kull quddiesa tintemm morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ma tfissirx il-quddiesa spiċċat issa mur id-dar, imma jfisser mur u dak li inti rċivejt hawnhekk għatih lill-oħrajn. Ejjew nitolbuh din il-grazzja li meta noħorġu minn dan il-bieb tal-Knisja aħna wkoll nwettqu dak li joqalilna. Mur u għamel hekk int ukoll. Nistqarru bil-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħda ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul, natur sieru bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema, nuqiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salta tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fihom il-profeti, fi knisja waħda qaddisa, kattolika apostolika, nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew ħuti nitolbu lil Alla sabiex waqt li jisma' it-talbit tagħna jenna ħalli aħna wkoll inkunu kapaċi nisimgħu il-karba ta' ħutna għall-Knisja sabiex bimħabba u akkost ta' kull sagrifiċċju tkompli taqdi u tiddefendi il-ħajja umana fil-fraġilità kollha tagħha. Nitolbu għall-gvernijiet
biex jimxu bil-ħniena mar-rifuġġjati u l-immigrati, ħalli jagħtuhom lura kull dinjità umana li huma tilfu. Nitolbu għal morda u dawk il-persuni kollha li jduru bihom. Għamel mulej li huma jġarbu tassew il-ferħ u lena li inti biss taf nissel fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu għalina il-koll li f'din l-Ewkaristija qegħdin nirċievu lilek mulej bħala l-ħobs tal-ħajja, sabiex aħna wkoll insiru ħobs maqsum għall-oħrajn. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej birek lill-familji tagħna. Qawwihom bl-ispirtu tiegħek sabiex huma jgħixu b'ġenerożità u b'ferħ l-imħabba ta' bejniethom. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U missier ħanin li tatina l-ħobżna ta' kuljum, isma' talbna u għenna sabiex aħna wkoll nkunu sammaritani twajba għal xulxejn, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Birek id mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtina l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel li l-poplu fidejl tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lill-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra jdnu biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu qaddisin tiegħek intennu ferħ kbir u ngħidu qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ ibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem.
id-dem li jixxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Nixandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni. U inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu il-mulej biex jagħtina l-ħobżna ta' kuljum, imma nitolbuh ukoll biex aħna nkunu kapaċi ngħinu l-oħrajn ikollhom għejxien ġust. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjen kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-mulej. Mulej, mistoqlix. Issa, waqt li dawk li huma preżenti fis-santwarju qegħdin jersqu biex jirċievu lil Ġesu Ewkaristija, aħna li qegħdin nieħdu sem f'din l-Ewkaristija minn djarna, postijiet tax-xogħol, sptarijiet jew istituzzjonijiet oħra, li naqdu magħhom billi nagħmlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba llum ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritualment. Jiena nagħlqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija.
la tħallaqat li jiena ninferet minnek.
din qalbna ntuk kif natu ilu il-mulej. Billi natu l-għajnuna tagħna l-imħabba tagħna il-dawk li jtolbuna kull għajnuna. Għaliex il-karità tan-nisrani jeżies mhijiex filantropija, jiena ngħinek għax li tħassrek. Dak jagħmilha kull bniedem. Il-karità tan-nisrani hija wisq aktar profonda. Jiena ngħinek għax fik nara lil Kristu li lili jagħtini l-karità. Jien midjun lejn Alla u inħallas id-dejn tiegħi lejn lill-Alla billi ngħin lil min jitlobni li hija differenti. Ejjew nitolbu din il-grazzja. Il-mulej jagħtina nar fuq fil-foqra. Kif kienet tħobb tgħid Madre Teresa. Madre Teresa kienet tgħid huwa wisq faċli li ninżel arku btejja quddiem Ġesu fl-Ewkaristija, imma kemm hu diffiċli li ninżel arku btejja biex ngħin wieħed fqejr, wieħed maħmudx. Ejjew nitolbuh din il-grazzja. Nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina il-qawwa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu siedna. Għandna żewġ avviżi. U l-ħaġa nixtieq nfakkarkom li kif tafu b'tifkira tal-100 sena li qegħdin niċċelebraw mill-mewt ta' Karni Grima bħala monument ħaj aħna kellna il-ħsieb li nofru 25 forn lill-familji foqra ġewwa l-Gwatemala. Grazzi għal ġenerożità kbira tagħkom inġabru mhux 25 imma 110 tifran. Bekk illum 110 familji ġewwa l-Gwatemala għandhom forn fuq iex isajru u jieklu. Dan jibgħat jirringrazzjakom ħafna Don Anton Grek. Imbagħad bħala tifkira viżiva hekk għalina is-santwarju għadu kemm ħareġ inċiżjoni tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu. Min irid l-edizzjoni hija edizzjoni limitata ta' 75 min irid ikun jista' jakkwista mill-ħanut tas-santwarju. Jew inkomplu nkunu nies ġenerużi, nkunu sammaritani ta' xulxin, billi ma ninsewx rigal ġest sabiħ ta' karità u valoti tad-dem. Walakin ħeġġeġ il dak kollha li jistgħu jagħtu d-dem jagħmlu dan nhar it-tlieta li ġejja fil-Berġa tax-Xewkija bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Jew hekk nofru dawn it-tliet avamarijiet lill-Omna Marija fġieħ it-tliet ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar għal bżonnijiet tal-foqra biex isibu persuni li jgħinuhom u jkabru id-dinjità umana tagħhom u mhux ikasbruha. U għalhekk ngħidu: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost id-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost id-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.